Issa li pajjiżna stabilixxa ekonomija b'saħħitha, il-Gvern għandu 3 mir importanti għad kattir ta' suċċess bbażati fuq il-Viżjoni Malta 2050 dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt il-konferenza tal-EY li saret f'Dar il-Mediterran il-Belt Valletta. Il-Prim Ministru qal li rridu li pajjiżna ikun fost l-ewwel 10 fid-dinja fl-iżvilupp uman fejn id-dħul disponibbli għal familji jaqbeż bi 15% l-medja Ewropea u l-sodisfazzjon tal-ħajja tal-Maltin tkun fost l-aqwa fl-Ewropa. Miri li wkoll joħorġu mill-Viżjoni Malta 2050 li se tiġi ppreżentata mas-sena l-ġdida wara il-konsultazzjoni u tibda wkoll titwettaq. Dr. Abela innota li waqt li ħafna mill-akbar ekonomiji fid-dinja għadhom qed jesperjenzaw tnaqqis l-istorja ekonomika ta' pajjiżna hi ferm differenti u ħafna aktar pożittiva. Dan kif indikat ukoll fl-istħarriġ ippubblikat mill-EY u jikkonferma din il-fiduċja fejn pajjiżna qed ikun iżjed attrajenti għall-investituri. Il-Prim Ministru afferma li l-ekonomija ta' Malta issa terz akbar milli kienet qabel pandemija f'waqt li n-numru ta' persuni tifittxu impjieg naqas b'terz u tenna kif dan ir-riżultat pożittiv għall-ekonomija Maltija u xhieda ċara tal-politika ekonomika tal-Gvern iżda dan mhux l-istess jista' jingħad fuq dawk li għandhom aġenda oħra kif wara d-dibattitu li sar it-tlieta fil-Parlament Ewropew. Jiena kultant nibda nemmen li qed nitkellmu dwar żewġ Malta differenti. Il-Malta illi l-MPs tal-Partit Nazzjonalista bl-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista ovvjament għax huwa dibattitu li seħħ propju ftit tal-jiem wara kulħadd jaf minn żar Brussell ipinġu f'dik l-istituzzjoni tant importanti Ewropea u r-realtà li dal-1200 investitur ta' kwalità ġewwa pajjiżna tkellmu dwarha dalgħodu. U s-sentiment tagħhom li joħroġ ukoll mill-istatistika li nġabret fis-survey tal-EY. Żewġ Malta differenti, kieku tkun persuna li tiġi minn barra l-pajjiż li ma tafx verament x'inhu pajjiżna, sinċerament titfixkel.